Filmati mxandra l-għada tal-attakk fuq il-lukanda Korintja ta' Tripli juru l-ħerba li ħalla wara dan l-attakk terroristiku. Diversi kmamar jinsabu fi stat diżastruż, xi ħaġa li turi l-impatt tal-attakk terroristiku li responsabbli għalih kien hemm minn tal-inqas żewġ membri tal-Istat Iżlamiku. Huwa maħsub li dan l-attakk ħalla minn tal-inqas 8 vittmi, filwaqt li terroristi wkoll spiċċaw mejta. 3 mill-vittmi kienu uffiċjali tas-sigurtà filwaqt li 5 kienu residenti fil-lukanda, fosthom Amerikan, tant li l-FBI fetħet investigazzjoni. Il-mejta jinkludu wkoll Franċiż, żewġ persuni mit-Taġikistan u Filippina. L-International Hotel Investment, il-kumpanija li topera l-lukandi Korintja, qalet li m'għandha ebda tarif li jista' jindika li l-attakk terroristiku fuq il-lukanda tagħhom fi Tripli kien immirat lejn il-kumpanija. Fi stqarrija fuq il-Malta Stock Exchange intqal li dawn l-avvenimenti fissru jum ikraħ għal ħaddiema u residenti fil-lukanda. Filwaqt li kien espress ukoll sentiment ta' diqa għal dawk li nqatlu f'dan l-attakk. Il-kumpanija ringrazzjat lil dawk kollha li taw lajnuna f'dan il-mument diffiċli inkluż lill-awtoritajiet Maltin. Issa qed isiru wkoll analiżi tal-ħsara li hemm u se jittieħdu l-proċeduri kollha biex ikun hemm ħares l-investiment tal-kumpanija. Il-gvernijiet ta' Franza, il-Ġermanja, l-Italja u Malta ħarġu wkoll stqarrija konġunta ta' kundanna. Dan fl-istess ħin li qalu li jappoġġjaw l-isforzi tan-Nazzjonijiet Magħquda biex tinsab soluzzjoni fil-post. Dwar il-każ ikkummenta wkoll ix-xarġ d'affer tal-amministrazzjoni ta' Tripli f'Malta Hussein Mużrati. Qal li l-awtoritajiet ta' Tripli qed jinvestigaw il-każ u għandhom miżmum suspettat li kollabora fl-attakk ta' tlieta. Skont Mużrati fil-mira kien hemm Omar Al-Hassi li rrefera għalih bħala Prim Ministru. L-amministrazzjoni ta' Al-Hassi mhix rikonoxxuta mill-komunità internazzjonali imma tikkontrolla ħafna mill-Libja. L-erba' filgħodu l-Istat Iżlamiku ħarġu żewġ ritratti ta' Tuniżin u Sudaniż li qed jgħidu li wettqu l-attakk. Iżda Mużrati qal li l-awtoritajiet ta' Tripli għadhom mhux ċerti min kien wara l-attakk u skontu mhux esklus li setgħu kienu involuti forzi leali lejn Gaddafi jew il-gvern ta' Tobruk. Mużrati qal li rid jassigura lil kulħadd li dan ma kienx attakk kontra Malta.